Għana d-dissa biex nistiden l-Perit Karmel Kakopardo biex jagħmel ukoll l-ewwel intervent tiegħu fi Sema Alternattiva Demokratika. Grazzi Rut. Meta it-tema hija enerġija pożittiva, jiena l-ewwel ħsieb loġiku li jiġi f'moħħi huwa l-ġenerazzjoni tal-elettriku. U l-ħsieb mill-ewwel imur fuq il-proġett ġewwa l-port ta' Marsa Xlokk, kif għamilna numru ta' ġimgħat bil-gvern u l-konsulenti tiegħu jgħidulna illi ma kien hemm l-ebda post ieħor fejn jitqiegħed it-tanker tal-gass ħlief ġo Marsa Xlokk, minkejja li kien hemm pariri li kontrastaw li ġo Marsa Xlokk huwa ta' periklu kemm għal power station kif ukoll għan residenti ta' Marsa Xlokk, għalulna dakinhar illi ma kienx possibbli joħloq problemi kbar, problemi ta' sigurtà għal vapuri. Imma llum fil-gazzetta fit-Times ta' Malta ħareġ illi l-gvern 12 kilometru barra mill-port ta' Marsa Xlokk irid jagħmel impjant offshore għal gass. Impjant bil-gassifikatur biex jiġi l-gass minn pipeline minn ġela u hemmhekk jittrasformah f'gass li jista' jintuża. Mela hu possibbli issa, mela ma joħloqx problemi issa l-vapuri. Għaliex allura il-gvern u l-Enem Malta websu rashom biex minkejja li bil-provi issa huwa teknikament possibbli li dan il-periklu tbedu il-bot minn nies xorta rridu jagħmluh ġewwa l-porta Marsa Xlokk. Għalulna li mhux possibbli, maħbew li waqt li kienu qegħdin jgħidulna li ma kienx possibbli, fl-istess ħin kienu qegħdin jinnegozjaw mal-Unjoni Ewropea biex iġibu fondi biex dan jagħmluh. Huwa ovvju li l-ewwel vittma ta' gvern laburista i it-trasparenza. It-trasparenza jiġifieri illi l-informazzjoni u li wieħed ikun ċar man-nies il-gvern ħbiha minn min kellu l-obbligu illi jinforma ħbiha. Mhux biss ħbiha, iżda ta' informazzjoni żbaljata u żgwida lin-nies billi qalilhom li mhuwiex possibbli li ġo jsir ġewwa l-porta ma' Marsa Xlokk meta dan issa bil-provi jista' jsir. Huwa tajjeb illi nitkellmu fuq diversi affarijiet li jsiru fl-Unjoni Ewropea. Imma jiena l-iktar ħaġa importanti illi rridu nħarsu leha il quddiem u nassoċjaw ukoll mat-tema tal-enerġija pożittiva hija l-ħtieġa li nifukaw iżjed fuq l-enerġija rinnovabbli. Jiġifieri enerġija li ġejja minn sorsi illi jiġġeddu bħax-xemx, bħar-riħ. U fl-Unjoni Ewropea danna se jingħata spinta ħafna iżjed matul is-snin li ġejjin, mod partikolari minħabba li l-Ġermanja bidlet ir-rotta u ddeċidiet li twaqqaf fuq numru ta' snin l-użu tal-enerġija nukleari. U għalhekk illi aħna bħala alternattiva flimkien mal-Partit Ewropew li niffurmaw parti minnu, il-Partit tal-Ħodor, qegħdin ninsistu li titwaqqaf komunità għall-enerġija rinnovabbli fuq livell ta' Unjoni Ewropea. Għaliex fid-diversi pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hemm sorsi diversi ta' minn fejn wieħed jista' jiġġenera enerġija rinnovabbli. Għandek partijiet tal-Unjoni Ewropea jistgħu jiġġeneraw ħafna enerġija mir-riħ. Għandek fil-Mediterran tista' tiġi ġġenerata ħafna enerġija mix-xemx. Għandek fin-naħa tat-Turkija u naħa tal-Greċja huwa possibbli li tiġġenera ħafna enerġija rinnovabbli permezz ta' sħana li wieħed jieħu minn ġo taħt l-art. Dan kollha flimkien permezz ta' network jistgħu jingħaqdu biex l-Ewropa tkun inqas dipendenti minn sorsi ta' enerġija li ġejjin barra mill-Ewropa. Rajna it-teddit ġeopolitiku tar-Russja minħabba l-pipelines li għaddu mill-Ukraina u minn partijiet oħra fin-nord tal-Ewropa. Kif kull meta jkun hemm tilwima ġeopolitika għandna partijiet kbar mill-Ewropa li jinħolqu problemi. U l-problemi li jinħolqu jkun ifisser iżjed enfasi fuq sorsi oħra tal-enerġija li jonqsu allura milli jkunu nistgħu nużawhom il-pajjiżi l-oħra. Għalina waħda mis-sorsi importanti li tal-enerġija allura hija li nifukaw iżjed fuq l-enerġija li tiġġedded u kien ikun ħafna aħjar illi dan sar mill-bidu ta' din il-leġislatura. Ħaġa li fis-snin illi għaddew saret imma saret bil-mod wisq tant li għadna l-bogħod ħafna milli nilħqu it-targets li issettjajna għall-Unjoni Ewropea. Aħna m'għandniex biss it-target ta' 2020, ġifieri sas-sena 20
2020 nġġeneraw 20% tal-elettriku minn enerġija rinnovabbli, imma rnexxielna bħala pajjiż ninnegozjaw li qalilna dan li jkun inqas, ikun 10%. Imma anke għal dak 10% għadna qilbot ħafna. U importanti allura li anke f'livell ta' Unjoni Ewropea ninsistu ħafna fuq dawn l-affarijiet.